Felice Delija ta' 54 sena minn Witilajn ġie kkundannata għal sentenza effettiva ta' 4 snin ħabs wara argument li eskala tant li spiċċa tan-nar lil vettura. Felice der filmat li ġibdu s-sidien tal-vettura waqt li jidher iferrex il-petrol fuq il-karozza u kien akkumpanjat minn uliedu. Fil-qorti ħareġ ukoll li Felice saħansitra wadda bil-fjuwil fuq 2 persuni oħra, inkluż 6 il-vettura bl-iskop li weġġa lilhom ukoll. Iż-żewġ uliedu Paul u Stephen Fava li għandhom 17 u 18 sena ingħataw sentenza ta' 2 snin ħabs sospiża għal 4 snin wara li ammettew l-akkużi fil-konfront tagħhom. Huma jridu jħallsu wkoll mal-4,000 euro fi spejjeż li kkawżaw. Il-qorti ħarġet ordni ta' protezzjoni valida għal 3 snin fil-konfront tal-vittma 6 il-karozza li fil-filmat tidher tiġri lehom f'attentat biex twaqqafhom. Net News jinsab informat li l-episodju tal-ħadd kien eskalazzjoni ta' kwistjoni li ilha għaddejja bejn Felice Delija u residenti fl-Inħawi. Kien il-fatt li huwa riċediv li waslu biex jingħata sentenza effettiva ta' ħabs. Dan hekk kif Felice Delija huwa midħla tal-qorti tant li għandu passat imħawwar b'diversi reati kriminali. Fost dawn fl-2005 fejn hu kien tressaq il-qorti akkużat li mar fl-iskola primarja ta' Ħażabbar fejn żamm lil kap tal-iskola kontra r-rieda tiegħu u weġġaw serjament meta taħ daqqa ta' pon f'wiċċu u nfexx jidej għax ma tħallix jidħol fl-iskola. 3 snin wara fl-2008 huwa rreżista l-arrest u ħebb għal diversi uffiċjali tal-pulizija fl-Assa ta' Ħażabbar bil-konsegwenza li weġġa kuntistabbli wara sensiela ta' tajjir u teddid. Kien instab ħati wkoll li fl-2010 dejjem f'Ħażabbar għamel ħsara b'mod volontarju f'vettura oħra f'argument li matulu kiser ukoll il-paċi pubblika bajjat u ġlied.